The Malta BBQ League, it-tieni edizzjoni. L-ikbar programm ta' tisir fuq il-barbecue f'pajjiżna issa ħajkun fuq One. U issa ħarġu l-applikazzjonijiet u jista' japplika kulħadd. Iva, kulħadd. Jekk inti għandek passjoni għall-ikel. Jekk int għandek passjoni għall-barbecue. Jekk inti determinat li din l-isfida tassilha sal-finali, mela allura dan huwa l-programm għalik. It-timijiet ikunu magħmulin minn żewġ persuni, wieħed mill-team jista' anke jkollu inqas minn 16-il sena. Ovvjament basta dan ikun akkumpanjat minn adult. 16-il team, però wieħed biss jista' joħroġ minn hemm b'5,000 euro. Team wieħed biss ikun jista' jgħid li huwa r-rebbieħ ta' The Malta BBQ League. Applikaw issa minn fuq il-website, l-applikazzjonijiet jalqu fl-aħħar ta' Marzu. The Malta BBQ League, it-tieni edizzjoni, fuq One. Darawkom fis-sajf.